Talent, kuluri u simboli tal-kulturi differenti li jissimbolizzaw il-pajjiżi differenti fih dan il-Commonwealth iddominaw l-ispettaklu waqt iċ-ċerimonja tal-ftuħ. ċerimonja li bdiet billi l-mexxejja ta' diversi pajjiżi issejħu fuq il-palk wieħed wieħed, sakemm il-qofol intlaħaq bidħul tar-Reġina Elisabetta II u l-Prim Ministru ta' Malta li flimkien mad-dinjitarji l-oħra tfaxxew bil-ħila artistika tal-mijiet ta' persuni li ħadu sehem. Kollox beda b'4 minuti ta' spettaklu, iżeffina l-libsu tal-annimal nazzjonali ta' kull pajjiż u flimkien amalgamaw sabiex juru l-għaqda. Filwaqt li l-kultura Maltija kienet esposta fil-mużika tradizzjonali bit-tfal libsin il-kostum tradizzjonali ta' bandisti. Iżda din kienet bistomaġġ kejknata qabel id-diskorsi li segwewhom 30 minuta sfin koreografija eċċezzjonali. L-ispettaklu kien ikkaratterizzat minn koreografija ta' 8 bliet, ispirati mit-8 ponot tas-salib tal-Kavallieri ta' Malta. Il-tema ta' dan l-ispettaklu kienet iġġib l-isem Artna, Idejna, Beltna, Leħinna, Smewitna u Ilsinna. L-ispettaklu ntemm bid-disk uffiċjali ta' Ċogħol, The People We Are. Fuq il-park telgħu il-kantanti ta' din id-diska u ingħaqad magħhom ukoll it-tenur internazzjonali Malti Joseph Kalleja. Iċ-ċerimonja ntemmet b'messaġġ dwar ir-relevanza tal-Commonwealth u dwar kif dan huwa każ ieħor fejn anke jekk differenti bosta pajjiżi jistgħu jiddialogaw flimkien bilan li jtejbu l-ħajja taċ-ċittadini tagħhom.